Ftit minuti qabel is-6 ta' filgħaxija, il-membru parlamentari Deborah Schembri daħlet fil-Palazz tal-President il-Belt Valletta. Hawn kienet akkumpanjata minn bina u raba oħra. Ftit tal-ħin wara, quddiem il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca u l-Prim Ministru Joseph Muscat, Schembri ħadet il-ġurament ta' ħatra bħala segretarju parlamentari għall-ippjanar u simplifikazzjoni tal-amministrazzjoni. Jiena Deborah Schembri solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħid. Ftit wara, fl-ewwel kummenti lill-ġurnalisti, is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri qalet li se tidħol għal kariga b'enerġija. Nirringrazzja l-Prim Ministru tal-Fiduċja, nħossni onorata b'din il-kariga, diħla li b'ħafna enerġija, jiena meta jkun hemm challenge nieħu pjaċir għaliex wieħed ikun jista' jibdel mill-qiegħ, f'dan il-każ hemm il-bżonn ukoll, allura rather milli patching up inti tkun trid tibdel sistema u dik hija xi ħaġa sabiħa għax tara xi ħaġa timbena, tara xi ħaġa ġdida tieħu l-ħajja. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri għamlet l-ewwel debut tagħha fil-politika meta kkampanjat fil-kamp tal-Iva tul il-kampanja tad-divorzju. Ikkontestat l-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Laburista fid-distretti 11 u 12. Kienet eletta fil-Parlament permezz ta' elezzjoni każwali li saret ftit jiem wara l-bidla fil-Gvern. Sena wara ikkontestata l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista. Ħidmieta fil-Parlament kienet ukoll bħala chairperson fil-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali.